Dik li kellha tkun għodwa bħal oħrajn għal Lorenz Piscopo spiċċat fi traċedja fejn tilef ħajtu aktar x'kawża ta' xokk elettriku. Kienu għal-ħabta tal-5 ta' filgħodu meta Piscopo ta' 57 sena mill-Ħamrun erħiela lejn garax fi triq Anton Inglot fl-Imsida biex jaħsel xi vetturi minn fejn ma reġax ħareġ ħaj. Fuq il-post donk marru l-pulizija fil-waqt li l-Maġistrat Antwana Ġus Bonnici ġie infurmat bil-każ u ħatar inkjesta maġisterjali. Minkejja dan il-pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet tagħha biex tistabilizza id-dinamika tal-inċident. Lorenz Piscopo li missier kien jiddedika ħinu wkoll għal parroċċja tal-Kunċizzjoni fil-Ħamrun, tant li serva bħala chairperson tal-Kunsill Pastorali Parrokjali għal dawn l-aħħar sentejn. U ġie deskritt minn ħafna bħala raġel ta' qalb tajba, raj, umli u persuna maħbuba. Kienu bosta li selmu l-memorja ta' Lorenz fosthom ħuħ Tewmi Antonio u ħuħ liħor Rej. Ta' fil-waqt li Patri Franco fisem il-parroċċja li kienet tant tal-qalbu sellem il-memorja tiegħu fil-waqt li semma x-xogħol siew li jagħmel fih dan din il-komunità.